Far ta' Betlem lejl ta' xitwa. Naraw xettajt int, u nisimaw xettajt int, għaliex il-poplu tijak emmen il-gidba tal-għadu għal ħafna żmien. Imma iż-żmien wasal biex għal dawk kollha mulej li huma denji biex jisimgħu, ħajjisimgħu il-kelma tiegħek. Fil-ktieb ta' Amos kapitlu 3, kulħadd jgħid warajja il-mulej huwa ħaj u l-mulej għadu jitkellem sal-lum. Ma waqafx jitkellem aħwa. ħafna waqfu jismu, imma ma waqafx jitkellem il-mulej, għadu jitkellem. Kemm il-darba nisimgħu l-Ġesu jgħidha min għandu widna ħajjisma'. Min għandu widna ħajjisma' x'qed jgħid il-mulej. Fil-ktieb ta' Amos kapitlu 3 vers 7. Għax ebda ħaġa, kulħadd jgħid ebda ħaġa. Ma jagħmel sid il-mulej jekk qabel ma jagħmlu ma jurix dawn il-ħwejjeġ moħbija tiegħu lil qaddejja l-profeti tiegħu. Kwalinkwa ħaġa ħasseħ fuq id-dinja, xi ħadd tiġa jaf biha li ħasseħ minn qabel. Kwalinkwa ħaġa li ħasseħ f'Malta, xi ħadd jaf biha minn qabel. Ma hu xejn fid-dinja li jseħħ li Alla ma rafx il-qaddejja tiegħu, xi wħud mill-qaddejja tiegħu li ħasseħ minn qabel. M'hemm xejn ġdid taħt ix-xemx, there's nothing new under the sun. Fil-ktieb ta' Genesi, infatti fil-ktieb ta' Genesi kapitlu 18 u 19, Alla jgħidha l-kliem meta qered il-Sodoma u Gomorra. Qal jien minix ħanaħbi minn ħabib tiegħi Abraham dak li ser nagħmel. U taf ġara la Sodoma u Gomorra? Alla erida bin-nar. Il-Maltin u Għawċin u bosta madwar id-dinja emnu gidba u ħafna Kristjani well-meaning emnu gidba. Għax aħna emminna gidba mhux jiena ta' u laqqas bosta minnkom, ħafna emnu gidba li inti tista' tagħmel li trid u kollox jibqa' dej business as usual. Dik hija waħda mill-ikbar gidba li belaw il-Maltin. Waħda mill-ikbar gidba li belaw xi pastors. Waħda mill-ikbar gidba li belaw saċerdoti. Mexxejja tal-Knisja Kattolika. Mexxejja ta' pajjiżna fil-politika. Ħasbu li inti tista' tagħmel li trid kemm tiflaħ korruzzjoni, kemm tiflaħ inġustizzja, kemm tiflaħ liġijiet perverżi maħmuġa u mniġsa b'kull stil u tip ta' demonju imqażżes quddiem Alla. U xejn mhux xejn u business as usual. U minn għal-jom li kollox jibqa' dej normali. Fl-Iskrittura minn Ġenesi għal Apokalissi hemm wieħed minn dawk il-prinċipji li ħafna jinsew, ovvjament, ninsewha ma' raġuni għax ma tantx nieħdu pjaċir niddiljaw ma' dil-verità. Li Alla għandu dak li jgħidulu kalċi. Jgħidulu l-kalċi tal-korla. Li Ġesu xorbu kollu għalina. Imma hemm kalċi, jew kellha bieqja, jew jiddependi, imma li qed timtela din int qajdu magħha fl-Iskrittura, di mhux Skrittura, waħda hija prinċipju sħiħ. Int tifhem? Qed tintela, kalċi qed jintela. Bil-korla tal-Alla ġifieri hemm dnub li kif tfur dik it-tazza tal-moqżiżiet quddiem Alla, Alla ifawwar il-korla tiegħu fuq id-dinja ta' ġudizzju. Jista' jkun li wasalna? Jista' jkun li din il-biqja u din it-tazza il-kalċi waslet biex tfur jew tiġa tfur? Di mhix vers wieħed, dan ħodba sħiħa miktuba fuqhom, inkluż fl-Apokalissi.
Tiftakru l-iskrittura tgħidlek fl-Apokalissi 6 għandu kun anke 16 titkellem fuq il-kalċijiet differenti, il-plagues li ġew mfawra fuq dinja biex imtlew dawn. Biex imtlew. Il-gidba li ħafna jemnu, il-biċċa xogħol hija din inti tista' tkun qed temmen verità, imma peress mhux qed temmen il-verità sħiħa, xorta qed temmen gidba, għax nofs verità hija gidba. Jekk inti tgħidli isma' pastor, kif nista' mmur minn hawn sal-Mellieħa? U jiena antik direzzjoni minn hawn sa Birkirkara. Robt, ma xorta ma wasalx il-Mellieħa. Tajtek biċċa verità, ma xorta ma waslidekx. Allura ħafna f'pulpti kattolċi, protestanti, ortodossi, evangeliċi, ippritkaw kemmu tajjeb il-mulej. U glorja l-mulej, aħna li doqna nafu kemmu tajjeb. U nafu li minajru maħna xej u ma nistgħu nagħmlu xejn. Imma ħafna jaħsbu li Alla huwa tajjeb ukoll jekk tibqa' tagħmel il-ħmix u l-korruzzjoni u l-perverżjoni u no problem, business as usual. ħasbok xi politikant il-Alla. No, nothing is going to remain as usual because this land is about to be shaken. Fil-ktib ta' morru waraw Atti 2. Atti 2, da biex norikom li Alla vera u tassew ma jagħmel xejn qabel ma juri il-poplu tiegħu, il-qaddejja tiegħu, il-profeti tiegħu x'inhu ġej. Issa dak ma jfissirx li kull persuna mill-poplu tiegħu ħajkunu jafu. Nemmen li ħafna jkollhom relazzjoni intima mal-mulej ħajkollhom indikazzjonijiet u anke xi wħud ikollhom viżjonijiet ċar, jew nkella ħolm profetiku ċar, jew nkella kliem profetiku ċar. Sewwa għax inti fil-Bibja għandek Alla jista' jikkomunika miegħek viżjoni, bħolma, b'kelma, il-kelma u ġiet il-kelma tal-mulej, b'kelma. Sewwa jista' jikkomunika miegħek permezz li inti ovvjament tkun taqra l-Bibja u xi ħaġa fil-Bibja tibda tispikka, tiġi highlighted, wow, u l-mulej jgħidlek dik il-kelma hija għalihom, dik il-kelma hija għalik. Tifhem? Il-Bibja huwa ktieb storiku. Imma l-Bibja huwa ktieb spiritwali u profetiku. Jiġifieri waqt li jitkellem fi żmien imma jitkellem ukoll mill-eternità. Amen. Fil-ktieb tal-Apokalissi Atti 2. U jiġri vers 17, fl-aħħar jiem jgħid Alla li ninsawab mill-ispirtu tiegħi fuq kull bniedem u jħabbru wliedkom subien u bniet u żgħażagħ tagħkom jaraw deriet u x-xjuħ tagħkom joħolmu ħolmiet. U wkoll fuq il-qaddejja tiegħi irġiel u nisa insawwa f'dawk il-jiem mill-ispirtu tiegħi u jħabbru. Dawk kollha li intkom kellkom ħolm jew viżjonijiet. Itolgħu ġew hawnhekk fuq jekk kellkom xi viżjonijiet ta' terremoti jew tsunami fuq Malta, itolgħu malaj. U għidu li straight to the point, meta rajta xrajt, straight to the point, itolgħu malaj. Mela, sissa rajna li Alla għadu jitkellem, Alla juri l-qaddejja tiegħu qabel ma jsir ċertu affarijiet jibda jwissil il-poplu. U fl-esperjenza tiegħi qatt ma jkun persuna waħda li jkun ra. Ħafna drabi jkollu bosta li qed iwissu qed jaraw u Alla tjurihom minn qabel. Jiena ħlomta fi 28 ta' Diċembru, fil-fatt qabel ma ġejna Malta, konna l-Ingilterra. Kif inżilt l-airport qed tilloħti fjowna ma nafx hekk tiftakarx. Kont dari, daw ħassejtni letteralment qed nixxejkja ġo sodda, ħassejt terremot, qomt, erġajt irqat, għax ħsibtu vera daqskemm kien reali. Erġajt ħlomt l-istess, erġajt ħassejt is-sodda tiċċaqlaq, qomt u r-raġel qedlu 3 darbit noħlom li qed isir terremot, imma letteralment dejt inħossu. Eżatt ġurnata qabel ma ġejna Malta, kif inżilna l-airport bdejt ngħid l-oħti fjowna, tela kelli ħolma stramba 3 darbit f'lejl wieħed ġratli. Amen. Okay, thank you. Inti xrajt, sister?
Jiena l-ġimgħa l-oħra ħlomt. Ġimgħa l-oħra, jiġifieri għal dawk li qed jaraw dan. Kien xerba tiem ilu hekk xi Jiġifieri titkellmu qisu is-sibt l-għadda l-4 ta' frar. Isu bej il-ġimgħa s-sibt. Ora, bej it-3 u l-4 ta' frar. Ħlomt li bdejt nara l-baħar tila, beda jibla l-art u miexi dan il-baħar fuq l-art. U jiena konti daw fuq, ġifieri l-fuq, u bdejt nara hekk miexi hekk u tila. Ok. Dak rajda, tajjeb, ok. Inti xrajt sister. Last Thursday ħlom tal-ġimgħa l-oħra. Il-ġimgħa l-oħra ġifieri l-ħames li għadda kien it-tieni ta' frar. Kont qisni qiegħda f'ħolma sleeping paralysis, fimt riqda mqajma. L-ewwel ħlomt li ġewwa nqatat dawl, nqatat nofs id-dar. U mbagħad riqda mqajma, qomt ftaħt il-bib ta' barra qisni letteralment mixja. Fil-ħolma mqajma kont. U niftaħ il-bib ta' barra, nara l-art kollha maqsuma u nara mhux bħal bini tagħna, bini kbir hekk koli kollu il-windows kollha maqluwajn, dlam ċappa u jimmixja nħares, lemmulaw hekk, relax, erġa' ftaħt il-bib u tħall ġewwa. Ma rajtx nies. Ġifieri rajt dlam. Dlam ċappa u l-bini imkisser. U rajt bini mkisser. U l-art maqsuma. Ok, interessanti. Inti sister? Jiena kien xi Novembru da li ħlomtu. Jiena ħlomt li qed nara ma nafx fejn kont, ġifieri bħala pajjiż u hekk, imma naf li bdejt nara il-baħar fid-daqqa u l-ħin ħareġ il-barra, hekk. U bdejt nara l-art. Ħareġ il-barra, ġibet il-barra l-baħar. U bdejt nara mewġa mbagħad tibni kbira. Qed tifhem? Issa jiena mbagħad kont fuq il-mewġa u l-tsunami rajt 4. 4 tsunami? 4. Issa jiena kont fuq il-mewġa, bdejt nara kollox x'inhu għaddejjek u bdejt inħares lura. U naf li fidejja kelli tifel. Interessanti. Kelli tifel fidejja li da irnexxili tilef minn mommu, irnexxili naqbdu u żammejtu fidejja u jiena u t-tifel ma ġranna xejn ġifieri u ma kontx beżana lanqas. Thank God. Amen. Grazzi Ġesu. Għal dawk li intom forsi qed taraw da fuq YouTube, Facebook u televiżjoni tgħidu ma daw forsi għax jitkellmu fuqha. Ma kontx nitkellmu fuq dal-affarijiet, daw kollha nies individwali ma jgħixux flimkien. Ġifieri biex intom tkunu tafu kif l-Ispirtu tal-Alla jkun qed ikellem u naf li oħrajn bosta għax qalu li dal-aħħar li xi fużjoni li kellhom. Kam sister? Ma niftakarx eżatt il-ġurnata meta kienet, imma li niftakar. Bejwet u ieħor meta ma? L-aħħar darba li kellna terremot, issa jiena dakinhar kont. Meta kien? Ndikun hekk msejra żball it-tnejn. Qabel ma sar dan. Ġifieri. Għax jiena dakinhar ħassejtni jiena u tħalt norqod kmieni. Laqas ġimgħa. Nhar it-tnejn kienet l-aħħar ġurnata ta' saw. Kett ilu? Għandikun. Mela sena, għandek orajt, ġimgħa u nofs. Ġimgħa u nofs ilu. Insomma, jiena irqat, il-ħolma tiegħi kienet naqa differenti, jiena bdejt infittex bajja biex nom, hekk bdiet. U l-bajjiet ta' Malta kienu kollha bla ilma. U kien żmien qisu lej is-sajf u kollox niftakar il-ħwejġ li kont libsa. L-unika bajja li kellha ilma kien Ladira. U rajtu l-ilma Ladira jiena. U mbagħad morna ġabaj oħra, jkolli ngħid Papaj Village wara inżilt niżla għax kien hemm il-bajjiet kienu bid-dettalli rajt jiena. U bdejt immiss l-ilma u nmiss ir-ramel, ġifieri ilma ma kienx hemm ramel, rajtu ramel fidejja. U kien hemm ħafna nies jisom imxew fuq ir-ramel, ġifieri kulħadd beda jgħid ġara. Ħadd ma ġitu f'moħħu li jista' jkun tsunami, tsunami l-ewwel jitlaq l-ilma. Eżatt. U mbagħad jiena qisu klikkja moħħi, għattilhom ġej tsunami. U nara kif appena klikkja moħħi nara l-ilma ġej. Kulħadd dar beda jiġri l-mowġa ma rajtix biss però wara narana tilajn taraċ imma da taraċ mhix taraċ normali, oli ħafna. Dejna nitilgħu. Interessanti. Biżejjed. Ġifieri dawn huma kollha konfermi ta' viżjonijiet ħolm profetiku li nemmen li Alla qed jindika bl-Ispirtu tiegħu ta' affarijiet li ġejjin fuq pajjiżna. Issa.
Fis-7 ta' dan ix-xahar, le, sorry, fis-17 ta' Jannar, skużawni. Fis-17 ta' Jannar kelli ħolma jiena, jiġifieri qed nitkellmu qisu kemm. Ġimgħa nofsilu, kelli ħolma fis-17 fejn rajtni qiegħed ġod binja kbira ta' 3 solari, kien hemm xi nies miegħi, u kien hemm maltempata kbira bħal qatt ma rajt bħala f'ħajti. Maltempata kbira. Kont naf li kont Malta u bdejt nara minn mar wara twieqi, mhux jiena biss, ma dawk kollha li kienu miegħi f'din il-binja, minn wara twieqi, minn wara ħġieġ, bdejna naraw djar jitkaxkru, karozzi jitkaxkru bil-mijiet. Grazzi mulej bdejt nara li xejn ma rnexxielu jidħol f'din il-binja. Xejn ma rnexxielu jidħol fil-binja, aħna min kien f'din il-binja kien safe. Però bdejt nara li l-ma jħabbat minn wara ħġieġ, jisu mewġ jaħbat mal-ħġieġ u ma jistax jidħol. U kienet xena tal-biża u għedġu qalbi qatt ma rajt xi ħaġa bħal di f'Malta, però ġieli rajna xi ħaġa simili fuq it-televiżjoni fuq xi news fuq barra Malta. Din issa dik li ġimgħat ilu l-iktar. Però f'daw l-aħħar 10 snin, mhux l-ewwel darba li netta di, il-mulej orini li ġejt tsunami fuq Malta. Issa, min irid jitħaq? Itħaq! Ħabbilx rasek. Rajt tsunami ġej fuq Malta. U din il-viżjoni ta' tsunami fuq Malta rajta madwar xi 5 darbi. Issa, jekk it-tsunami li rajt jien fil-ħolm vera jsir fuq Malta, Malta ma tantx baqala għax it-tsunami tant kien kbir li l-Malta jiblaħħa. Jiblaħħa l-Malta, jiblaħħa. Malta tejb. Jekk il-ħolma li rajt jiena hija letterali vera kif ħad tiġri, jalla, le, tax, mhux qed ngħidlek nixtieq li tiġri. Imma jekk kieku vera tiġri, Malta tejb. Daqshekk kien kbir it-tsunami. Però ilu jindika fl-ispirtu l-mulej li ġejja xi ħaġa fuq pajjiżna. Issa, min m'għandux il-Alla u min għandu qalbu jibsa lejn Alla u min huwa gburi bih innifsu huwa arroganti quddiem Alla, tgħidlu x'tgħidlu ma jridx jisma'. Let them go to hell. Jekk Alla ma jistax jikkonvinċihom, laqqas inti min ħadd ikkonvinċihom. Mela Alla jwissi biex jisalvaw in-nies għax jħobb il-mulej xorta jħobb il-bniedem jew xorta jħobb il-midneb. Il-Bibja tgħidlek Alla ma jħux speċir jara l-midneb imut. Jaf x'inhi t-tmiem tal-midneb Alla da? U li tmut mingħajr Kristu ikun aħjar għalik bħalma Ġesu li qatt ma twelidt. Però meta jiġu dawn l-affarijiet, mhumiex affarijiet sbieħ għax jista' jkun li jkun hemm ħafna nies li jitilfu ħajjithom. L-ar ħaġa hija li tmur l-infern. Mhux li tmut għax kulħadd ħajmut. Sewwa? Però f'din il-binja l-viżjoni li jiena rajtna tranquilli u fil-paċi bħalma ħafna minnkom tiġew kollettu. Ħassejna protetti. Infatti fil-ktieb tal-Proverbi, fil-ktieb tal-Proverbi 18-10, morru hemm ħatarawha din. Issa l-binja, il-binja nemmen li hija id-dar tal-mulej, mhux bil-fors letteralment binja bħala fejn intaqgħu hawnhekk il-ġebel, jista' jkun. U tajjeb importanti li inti tkun ubbidjenti li tixxirek maħutek. Għax dak huwa kmand li Ġesu ta' lil poplu tiegħu. Ma fil-Proverbi 18, vers 10, ismaw kemm skrittura sabiħa din, isem il-mulej u torri qawwi. Fih jiskenn il-ġust b'moħħu mistrieħ. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and they are safe. Il-poplu tal-Alla huwa dejjem safe. Ma jfissirx li l-poplu tal-Alla ma jkollux problemi. Il-mulej fil-ktieb ta' Mattew 7 jitkellem fuq dak l-iblaħ u l-aref. Dak l-iblaħ li benadaru fuq ir-ramel
u l-għaref li bena daru fuq il-blat. Il-Bibja tgħidlek kontra żewġ tipi ta' djar ġi il-maltemp. Mhux ta' wieħed minnhom. Ġifieri anke l-maltemp xorta ġi kontra l-Kristjan. Amen. Imma il-għaref l-għaqli bena daru mhux fuq ir-ramel, ma bena daru fuq il-blata, fuq il-kelma ta' Kristu, fuq Kristu nnifsu. U min jibni daru fuq Kristu u fuq il-kelma ta' Kristu m'għandux minn xiex jibża u jitħawwad, halleluja. Grazzi mulej, amen. Imma iva, jista' jkun inti tinqabad f'terremot. Jista' jkun li inti tinqabad f'tsunami. Imma inti tkun salvat, tkun protett. U l-poplu tal-Alla f'dan iż-żminijiet għandhom ħafna iktar jesqu lejn il-mulej biex għal dawk li intom qed tiffornikaw qabel kont tiffornikaw għada qabel kuljum u issa tiffornikaw darba fil-ġimgħa l-weekend biss. Xorta tmur l-infern tiffornika darba fil-ġimgħa. Għal dawk li intom qabel kontu l-ħin kollu tieħdu drogi u issa tieħdu drogi darba xi darba kull 15 jew darba iva u darba le, xorta tintilef. Għal dawk li intom tikdbu, tqassu, għal dawk li intom qegħdin f'adulteru, għal dawk li intom qegħdin poġġuti. Il-profeta tal-Alla mhux dejjem jgħidlek fuq il-futur, ma tngħidulkom fuq il-futur bħalissa. Għax jekk ma tagħmilx hekk il-futur tiegħek ukoll infern. Tgħix ma tistax tgħix fid-dnub u s-salva. Ma tistax tippropaga dnub u s-salva. Ma tistax tivvota għal ħmiġ u għad-dnub u s-salva. Ma tistax tala għajnejk għall-inġustizzju u għall-inkorruzzjoni u s-salva. Għax Alla jgħid fil-ktib ta' Ezekiel kapitlu 33 jien inżommok ħati tal-li inti ma semmejx leħnek meta inti suppost semmeħ leħnek biex twissi u tgħid jiena dan ma napprovax. Mhux bħal xi Kristjani ipokriti li jridu jiġu ġudikati quddiem Alla. Min irid jagħmel l-abort, jagħmel l-abort. L-aqwa li ma nagħmlux jien. U xorta basta nissapporti għal partit tiegħi. Dik hija idolatrija u għal idolatrija biss ukoll tmur l-infern. Pastor, jiena tox tiġi tkellim fuq dawn l-affarijiet, tox tkellim fuq politika, int baħnan. You're dumb, stupid. Il-politika toħodlok id-drittijiet kollha ta' ħajtek, qed tisfurzak u timponi fuqek affarijiet li inti suppost jekk għandek l-ispirtu tal-Alla fik. Alla u kuidadruk. Għal dawk li intom għamiltu l-iżbal għax kontu għomja għax hekk kontu tkun għomja. Għazmin li tindem issa. Għax min iċappa sejdu ma' dem innoċenti. Skont il-Prim Ministru Malta taqtol madwar 40 tarbija fix-xahar. U ħadd ma jagħmel xejn fuq għal. Business as usual. Il-moment li daħħal din it-tmexxija ta' pajjiżna daħlet il-morning after pill, il-morning after pill isimgħu sewa għal min irid jisma'. Huwa abbord. Anzi l-ar mill-aborti kollha. Tidnejlek għaliex? Għaliex morning after pill hija gidba faħxija u hija fuċek. Għax il-morning after fisser, suppost, inti għamilt is-sess, mara u raġa għamiltu s-sess il-lejla, u għada fil-ħodu f'xi ħin ħadd pillola biex jekk l-isperma qabdet mal-bajda, inti dik tabbortija. Però, kemm hawn mara nisa li jkollhom kunu pregnant u jafu finqas minn 24 siegħa li ħajmorru jieħdu pillola biex ma jaqbdux pregnant. Għax ħafna drabi jiskopru xi ġimgħatej wara, xi xahar wara, 3 xhur wara u jmorru jieħdu morning after pill. Mela, it's not the morning after. It's practically a pill to abort anytime. Eżatt. Tista' tuża l-morning after pill. Meta trid hija gidba faħxija sfaċċat
From Malta, made in Malta. Dak huwa dem innoċenti qed jiġi mxerred fuq pajjiżna. Bil-liġi li jiena u inti żgur ma votajniex għalih, almenu intom li votajtu għal dak it-tip ta' partit, intom ħadd qudiem Alla. Jgħid tħossok skomdu mu tkellem Alla. Ara jgħidlek, no, okay, brother, no problem, son, no problem, ibni, inti m'għandekx xaqsam. Le, għandek xtaqsam, int kont taf u kont mwissi. Fakkarkom li Petru jgħid li anka il-ġusti bil-kemm misalvaw. X'ħat għamlu issa? Qabel fl-iskejjel konna jġibu, meta konna dan-niżar, jiena ħafna minnkom tiftakru, bħala role models, tafx kienu jġibunna? Xi pulizija, xi fireman, xi avukat, xi tabib, biex jalmuna il-valuri u naspiraw għal daw il-professjoni. Issa tafx ħajbdew jġibulhom drag queens minn flok xi pulizija biex jaspiraw għal biex ikun drag queen. U kemm hawn minnkom qed tagħmlu xi ħaġa fuqha? Jiena komdu d-dar. Jiena mhux jiena tinġiba dik. Jekk inti ma titkellimx, ejlin x'ħatejlu l-Alla. Għax il-poplu tal-Alla suppost jitkellem, taf. Imma passer daw l-affarijiet jseħħu xorta waħda. Ma anke jekk ħajseħħu xorta waħda, x'inhu xogħolok? Ma tgħid xejn. Għassa fejna fien Ġesu Kristu ġej għall-Knisja taħraq nar. Glorjuża bla teba u bla tekmix. Sewwa u ġej għall-Knisja li suppost qed tirrenja. Mhux aljenata u għax għandna lealtà lej partit li tradixxa lil poplu tiegħu stess, jibbulija lil poplu tiegħu stess, governanza. Tgħid li hawn ħafna għar fid-dinja. Żgur hawn għar fid-dinja. Imma aħna Malta suppost Malta nisranija suppost. Kif qed nittolleraw dal-ħmiġ u dad-dranaġġ kollu? Intom qed tittolleraw mhux jien. Jien nitkellem kontra tiegħu. U għandi dritt għax għandi id-dritt tal-libertà, tal-espressjoni u tax-xandir. Min ma jrid, min ma jġbux, ma jismax. Aqleb iċ-ċenil issa, ħadd ma qallek biex uqgħod tara da ċenil. ħadd ma batalik, aqleblu. Però jiena responsabbli u għaddem Alla. U intom kollha li tgħidu li intom Kristjani, il-Bibja tgħidlek meta taraw il-xabla when you see the sword of the Lord coming and you do not warn them, I will hold you accountable. U intom ma tiwarnjawhom x'jiena żommhom kontabbli taf li l-Bibja tgħidlek hu. Biex għal dak li jaħsbu li intom Kristjani u ġast biex aħna nikklejmjaw il-barkid biss. Aħna nissuppost nissejħu id-dawl fid-lam. Mhux id-dawl fid-dawl. Id-differenza aħna msejħin biex nagħmluha fejn hemm id-lam. U ssirx dlam bħalhom. Għax inkella tieħu s-sentenza bħalhom tal-ġudizzju. Sa jiena nemmen li hemm ħafna li għad baqalhom biex jisalvaw. Nemmen li hemm ħafna li ma jafux ċertu offerti ta' fuq inti. Imma għadhom ma jafux li jistgħu jisalvaw ruħhom, għadhom ma jafux li jistgħu jindmu u jsibu l-ħnina tal-mulej. Għax il-ħnina tal-mulej għadha miftuħa għal kulħadd. Għal min irid jisma'. Xi wħud ġieli jsaqsuni passer imma daw it-terremoti daw Alla tjebathom. Ħanejdilkom xi ħaġa, morru f'Ktieb tar-Rumani kapitlu 8. Rumani 8. Rumani kapitlu 8. Intom x'taħsbu taħsbu li Alla tjebathom daw il-terremoti jew le? Jew id-demonju. ħanajdilkom frażi, ħanajdilkom ħaġa oħra.
iktar ma jikber il-ħażen, iktar jiġu demonji fuq l-art. Iktar ma jikber id-dnub, il-ħażen, l-inġustizzja, l-korruzzjoni, il-perverżjoni. Ara, ħanejdilkom, għal dawk li tisimaw forsi tomx kristjani, forsi mux jtjoġobkom dak li għattejt. Number one, jena minix il-konsert jgħaj laqqas importanti jek jogħġbok xewle. Pero jena jitkellem għal kristjani. Mejna ma batem xaħat minnkom li tissalva inti. Dal klim huwa biss għal min irid tisalva. Dal klim huwa biss għal poplu talla. Il-oħrajn jgħixu bil-regola tal-ġungla. Imma il-ħmiċ, id-demonji jizdidu fuq l-art, għaliex id-dnub qed jizdid fuq l-art, għaliex il-bniedem ħaseb li hu sar Alla, kbira Alla. ħaseb li hu mhux vera Alla da kollu ħmerijiet biex ibeżżawna, tħabbilx rasek. Lesti libsa tal-asbestos. Jina, jekk inti tittifornika ma mara ma raġel ma tnej, ma l-junfant, ma rinoċerantom, melli trid, bin filosofiet istendit għalab maħħom, basta bil-għalik! Timponix fuqi fizem Ġesu Kristu! Bħajtek għamel li trid! Tista taqbad u tmur tagħmel is-sess ma toilet mimli ħmieċ! Għamlu, you're free! Imma timponix fuqi! U fuq li fizem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Bħajtek għamel li trid. Imma bulit il-Maltin u għawċin ħallihom. Jekk int m'intix kapaċi tmexxi pajjiż għax qed imexxuk, mela inżel minn hemm. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Jekk armejt il-boxla, mux tlift il-boxla u d-direzzjoni, armejtu għal-boxla tal-morali. Inżel minn hemm għax ħadd ma vota likom biex titlu u tagħmlu dal-ħmiġ u perverżjoni u tikkorrompu pajjiż. Inżlu minn hemm fissem Ġesu Kristu. U ħanajdilkom, ġej il-jum li Alla jniżilkom minne. Ara ma taħsibx li Alla kapaċi, mux kapaċi jagħmlu dal. Nfakkarkom fl-istorja ta' pajjiżna. Anzi, nwissikom bħala għaddej Alla li hemm profesiji Alla li Alla nezza u nizzel ċertu nies minne. U dawk il-profesiji seħħu. U għara taħsibx li Alla għandu xi wieħed minnkom ippreferuti jekk tagħmlu l-istess. Alla huwa ħanin u Alla ħares mhux hekk. Imma Alla huwa ġust. Alla ma jinxtarax la bil-voti, la bil-flus u laqas bil-passaporti. U Alla ma jinxtarax bil-fjuri u bil-statwi. Malta indem. Mawdex indem. Għax din l-art se tiżeżżes. Tsunami ġej. U mhux jien qed nibatu. Daw l-affarijiet l-iskrittura twedna u twissi li meta l-art tiġi kalpestata kif qed tikkalpestaw il-pajjiżna Malta Għawdex, Alla jiġġudika dik l-art. Meta d-demm innoċenti jibda jiġi mxerret. Fejn hemm demm innoċenti, id-demonji jiġu jokkupaw. Jekk intom tindunaw il-qtil f'Malta żdied, is-suwiċidji żdiedu. Il-periklu fit-toroq żdied, il-bullying żdied, in-nies jiġu maqtula żdied.
il-familji tfarku żdied. Dan mhuwiex kombinazzjoni. Dan għax Malta fil-maġġoranza abbandunaw u ċaħdu lil Alla Salvana. U ħasbu li Alla sar il-gvern jew il-Prim Ministru jew il-President. Infakkarkom eżis Maltin għawċin li intom għandkom qalb għal Alla. L-ebda wieħed muwa kapaċi jagħti nifs lilu nifsu wieħed. Infakkarkom x'ġara minn Sodoma u Gomorra. Ġenesi 19. Alla erida bin-nar. Infakkarkom f'Pompej. Alla erida bin-nar. Morru studjaw u infakkarkom hemm ruxmata ċivilizzazzjonijiet madwar id-dinja li llum huma mużewijiet ta' divers li jmorru jarawhom taħt l-art. Jekk tagħmlu naqa' studju tara xi ħaġa trend interessanti li ssibhom f'kollha kemm huma. Kollha kienu civilizations li saru promiscuous sesswali. Jiġifieri saru nazzjonijiet li s-sess sar sfrenat. Kolla, Pompej, Sodoma u Gomorra. Murra raw. Kif taraw daw il-ċivilizzazzjonijiet. Kolla nqerdu bekk. Illum il-ġurnata jgawduhom il-bwaddasa. Meta l-bniedem jaħseb li huwa bravu mingħajr Alla, isir l-iktar wieħed ignorant mill-kreaturi kollha. Meta l-bniedem jekk tikbirlu rasu għax għandu naqra sit iktar fil-Parlament u għandu iktar voti minn bil-partit li ieħor li sar bankrupt ieħor l-oppost, ma jfisser xejn qudiem Alla, ma jimpressjonik xejn dawn l-affarijiet Alla. Jekk xi ħadd minnkom kont ikolkom xi lealtà lejn xi wieħed mill-partiti, il-partit li inti x'darba trabbejt fih spiċċa. M'għadux l-istess wieħed. Totali Illum ġi hijacked. U taf biex ġi hijack b'demonji perversi korrotti tal-amat. M'għadhomx jaraw. Imma la ċaħdu lil Alla ma jistax jaraw għax Alla huwa d-dawl. Neħħi d-dawl u jaqa' fuq hekk id-lam. L-infern jeżisti vera. Id-demoni jeżisti vera. Is-saħta teżisti vera. U fuq Malta dak li qed nattiraw, mhux jiena u inti tal inħobbu lil Kristu, li nitolbu għal pajjiżna u nitolbu biex Alla jħenna għal pajjiżna. Imma nfakkarkom x'imkien riċent il-mulej tkellem u tkellem imbosta fuq ħluq. Għal dawk li għandkom widnej biex intom tisimgħu. Intom tisimgħu. Jekk ma tisimgħux itlob il-Alla jagħtik widna biex isma' mqar waħda minnhom. Fejn il-mulej dal-aħħar qal enough is enough. Inni Kristjan kważi 30 sena. Inni nagħmel xogħol pastorali kważi 18 sena qatt ma smajta minn kelma profetika where God is saying I have said now enough is enough. Daw l-aħħar 3 xhur smajta kemm il-darba di profetikament. Enough is enough. 30 sena inni Kristjan, qatt ma smajta profetizzata dik il-kelma. Are we near? Jista' jkun li intu jiena ħanaraw il-qawwa u l-korla u l-biża tal-Alla fuq nies ta' pajjiżna? Jew jekk jiena u inti nkunu ta' Kristu ma tmissniex. Ma make sure li inti ta' Kristu ta' mhux ipokrita tilab xi logħba. Jekk Alla ħelsek mill-perverżjoni ibqa' ħieles. Jekk Alla ħelsek mill-gideb ibqa' ħieles. Jekk Alla ħelsek mid-droga ibqa' ħieles. Għax inkella qed terġa' tirfes fuq id-demm prezzjuż ta' Ġesu Kristu. Qed tirfsu. Qed tikkalpesta d-demm qaddis ta' Kristu u qed
tiddaj kontra l-spiritu tal-grazzja. Il-grazzja ma jfissirx nagħmel li rrid u Alla xorta jibqa' jibberikni u business as usual. Nifakkarkom il-grazzja hija l-qawwa talla li tgħinek tagħmel li jien bis-saħħa tiegħek m'intix kapaċi twettaq. Allura int ma tisbaljax, nisbalja. U ma niskuża l-ebda wieħed minnhom. U nindem immedjat. Anke jekk ma nħossix, għax jien ma nimxiex bil-ħass. Jien nimxi b'dak li hemm miktub bil-fidi. Tgħid li pastor kemm inti hekk illum? Immaġina jienek aħseb warra kif inhu Alla. Meta jara trabi jiġu mbiċċra ġol-ġuf ġo Maltin u mbagħad jiflaxjaw babies ġo toilet bil-morning after pill biss qed insemmilkom wieħed biss ta' ħaġa waħda biss. Ħaġa waħda biss qed insemmilkom. X'inhu dat talim pervers korrot twistja talim ġinen talim tekkin li jridu jgħalmu lil uliedek ġo l-iskejjel. Mara ħanibqa' ngħidilha mara, raġel ħanibqa' ngħidlu raġel u jekk ma jogħġbokx, għamel int. Jekk inti tuħu għalik, anka jien nuħu għalija bil-ħmis li tagħmel, imma jkolli noqgħod bih u ngħix f'ħajja demokratika. Dik hija l-libertà tal-espressjoni, jekk tgħid li inti banana, x'ta' banana, imma jien ħanibqa' ngħidlek li inti mara jew raġel. Xtajt int fuq innifsek għamel int u x'ngħid jien nagħmel jien. Ugwaljanza tfisser kulħadd għandu l-istess dritt. Mhux inti taffex id-dritt ta' ħadd ieħor. Dik tfisser ugwaljanza. Ġenituri Maltin u Ħawġin qumu minn hemm. Għax it-tfal tagħkom qed jikkorrompuhomkom b'indottrinazzjoni li ġej minn qiegħ l-infern. Tgħid li m'għandix tfal l-iskola, allura b'daqshekk ma importakx. Jiġifieri jekk taraw xi ħadd qed jirrejpja xi ħadd, dik mhux it-tifla tiegħek jirrejpjaw. U wara ma temnux kollox fil-gazzetti. Ismawni Kristjani, Maltin u Ħawġin, intom iktar intelligenti minn hekk. Għodu attenti temnux kollox kull ma tisimgħu fil-gazzetti. Mod speċjali gazzetti li għandhom propaganda liberali, militanti, giddiba perversa, korrotta mxajtna biex jaħamġu lill-Kristjani u jdawru jitwistjaw kull ħaġa li toħroġ minn fom xi ħadd li huwa jew konservattiv jew nisrani. Hello! Genesi kapitlu 8. Amen? Vers 20, nismawa. Fil-ktib ta' Genesi, il-Bibja tgħidlek Alla kull ma ħalaq kien tajjeb. Tajjeb! Imma wans li daħal id-nub x'ġara. Naraw l-ewwel terremot fil-ktib ta' Genesi kapitlu 7 vers 11. Fejn il-Bibja tgħidlek kun qasmet l-art. Wara xiex dak? Fid-diluvju. Id-diluvju għaliex ġi? Għax l-art ġiet korromputa bil-ħmiġ sesswali. Meta l-anġli dawk li waqgħu ġew u rrejpjaw in-nisa għax raw in-nisa kienu sbieħ. U ħadu nisa għalihom, ħaduhom mhux tawhom, meta tgħidlek ħadu tfisser rejp. Għax inti fil-Bibja, to be married to a woman, you are given a wife. When you take, ħafna drabi tfisser li inti ħatta bil-forza, ir-rejp jgħidha. Dan kollu jirrilisja fuq pajjiżna demonji. Għaliex qed nisimgħu iktar nies problemi diaboliċi? Possessjonijiet?
Għalis anka nies li qatlu povri tfajliet innoċenti. Nisimaw li jkun per eżempju xi ħadd li jkun taħajtu lid-demonju. Qabli forsi tobba u xjentisti u psikjatri huma jafu biss jaqraw il-moħħ, ma jafux jaqraw ir-ruħ. Jien għandi psikjatri ħbib tiegħi, tnejn minnhom partikolari huma nies ta' fidi. U jgħiduli li jgħamnu u jgħiduli ġili raw nies li xuħut jgħidulhom li morda mart mentali ma jafu li tkun possessjoni u oppressjoni diabolika. Ma l-maġġoranza li l-alla ċaħduh u jekk tiġi tgħidilhom li xi ħadd għandu d-demonju jitqu bik. Dik hija l-arroganza għax min jitħabik jaħseb li għax wasal u jaf aħjar. Huma l-bravi, ma l-Bibja tgħidlek Romani kapitlu 1 versu 20 tgħidlek waqt li jaħsbu li huma rrif iktar thinking they are wise, they became fools. Iktar bliħu. And God calls these type of people who reject Jesus Christ and the wisdom of God fools. God says it, not Gordon. Halleluja. Romani 8. Isma' versu 20. Għax il-ħol in jinsab taħt il-fruqa. Mhux minn rajħ, imma minħabba Alla li xaħtu taħta. Bittama li rħlejja huma wkoll qatt ikunu meħlusa mill-jasar tat-taħsir u jiksbu l-ħelsin tal-glorja ta' Wlied Alla. Aħna nafu li l-ħol inkollu għadu sassa jitnied bl-ġieħ tal-ħlas. U mhux biss imma wkoll aħna li għadna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitnedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied il-fidwa ta' ġisimna. Meta daħal id-dnub nibdew naraw it-terremoti fil-Bibja. Nibdew naraw l-art inqasam. Meta daħal id-dnub il-bniedem infired minn Alla. Meta ħanejdukom aħwa, illum il-ġurnata, per eżempju, issa il-Ministru tal-Edukazzjoni, u jiena daw in-nies jiċċessawni, ma min qed jikkonsoltaw. Skużi jekk inti tittallimni fuq xi jfisser raġel u xi tfisser mara, ma tistax tikkonsolta ma xi ħadd li jaf hekk hux mara u lanqas hekk hux raġel. X'tip ta' ġenn! Jien minn fuq isfer raġel. U jekk intella s-sider u nagħta dak li Alla milli bejn riġlejja, taf ħansir qudiem Alla raġel dak li kelli magħtuh. Xorta nibqa' raġel jekk inti ssibni ġo qabar u xi sena wara jfittxuni ħajaraw skanetru ta' raġel. DNA ta' raġel. Allura ma daw in-nies allura bażex tħobbhom? Ix-xandrihom il-ħabba ta' Ġesu Kristu? ħafna minnhom daw mdejqa mhux għax mħabba l-Kristjaneżmu mdejqa. Mdejqa għax jħossuhom konfużi. U fil-maġġoranza minnhom kienu abbużati sesswalment. Ħafna minnhom ġew minn familja mfarka. Ħafna minnhom ġew mingħajr missier f'ħajjithom. Jekk ma kienx missierhom stess li abbużhom sesswalment. Fir-riċerki jiena li sibti huwa bejn 50 u 70% ta' dawn in-nies kienu abbużati meta kienu tfal. Jiġifieri psikoloġikament ġew imħassra. Tainted, scarred bl-Ingliż. Ħafna minnhom telgħu mingħajrhom, jew hom dominanti, jew missier sparixxa. Jew bullet meta kien żgħir. Jiena bħala Gordon John Manche, għax jiena ma kontx wet butch. Sewa kont artist, u għadni artist sal-lum il-ġurnata. Min jaf kemm il-darba kienu jgħiduli. Min jaf kemm kienu jgħiduli, you need to come out. Come out of what? Għax jinkont ballarin kienu jgħidu li you need to come out. Jiena dejjem ir-nisa oġbuni nirringrazzja l-Alla kellu rixbata problemi, dik qatt ma kienet waħda minnhom. Halleluja, dejjem in-nisa oġbuni qatt ma oġbuni l-irġiel, ja kemm intom koroħ men. Kelli
problemi f'ħajti, ma qatt ma kelli attrazzjoni lej raġel. Imma jiena kelli, per eżempju, meta jiena kont għadni fid-dinja, ġifieri ma kontx Kristjan, ġifieri kont tala Bibi li ma what you screwed up practically in English. Okay? Meta jiena kont fid-dinja, kelli ħbib tiegħi ballarini kienu jikbu. Għax jgħidu li ma nixtieqx inħossni hekk, u jiena kont ngħidulhom u jew xorta. Dakinhar ma kont naf xejn, ma kontx ngħid il-befsa bil-Bibja. Ġo qalbi kont ngħid imnalla do jħobb l-irġiel għax għandi iktar ċans għal dawn in-nies. Għandi inqas competition. Amen. Imma għandha aħwa hawnhekk. Brother, li kien suicidal, rid joqtol lilu nnifsu bejdu. Għax kellu daw il-challenges fil-ħajja tiegħu. Imma meta ħajtu ġiet irranġata? Meta taħajtu l-Kristu mhux għax għamel terapija? U għalkemm jien ma nemminx fit-terapija, imma nemmen min irida għandu dritt isiba! Int x'indaħal xi jfittex jew ma jfittix! X'arroganza tinten! Jiena nemmen li kwalunkwa terapija hija zero ħdej is-superjorità ta' Kristu x'joffri. Halleluja! Jekk inti għandek challenges gay, lesbian, transsexual, jiena mhux ħanabatek tuħu terapija, imma ħanejdlek, Ġesu Kristu jħobbok, Ġesu Kristu bitalik, u meta tinta għamal kreatur tiegħek, inti ssib il-kreazzjoni u l-identità li Alla ħalek għaliha. U la għandek bżon tuħu xi hormones, laqqas għandek bżon taqqas hormones, la għandek bżon iżżid ġismek u laqqas taqta' xejn minn ġismek, għandek bżon tinżel kubtejk u tgħidlu mula għaddi x'ħanna li għajni, għandi bżonnok Ġesu. Dik hija t-terapija. U jiena rajt nies li ġej minn daw is-sib ta' ħajja madwar 30 ruħ li kienu fil-ħajja jew gay, jew lesbian, jew transsexual. U ma mellhom l-ebda terapija ħadd. Intaqgħu ma' Ġesu. Ħudu l-Ġesu l-qorti. Ara jnexxilkom xirbħu l-kawża. Jaqgħat apokriti. Għaddejja tad-demonju. Xem lesta likom fl-abbissi tal-infern. Xarru kaza, xarroganza. Jekk hemm xi ħaġa li Alla jabborrija l-arroganza. Tafx tisbitaħa dak li xi darba kien l-isbaħ wieħed fil-ġenna għax kibritlu rasu u l-istess huwa l-futur tagħkom jekk ma tindmux. Għalija tista' tikteb kontra tiegħi fuq il-Facebook għax il-cowards hekk jagħmlu jiktbu fuq il-Facebook. Nies li għandhom ħajthom vojta dak li jagħmlu jippruvaw jibbuljaw u jħammġu għax il-verità tafa li jekk verità u inti ma tiflaħx il-verità. Kulħadd jaf Malta li River of Love ma tagħmel l-ebda terapiji. Imma kulħadd jaf li River of Love hija fejn Ġesu Kristu jopera bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Halleluja! Glorja tiegħek mola għallis għaddis Ġesu! Min mhuwiex infarrak illum? Aħna kollha ġejn minn backgrounds imkisrin. Anke llum il-ġurnata xorta għaw min għandu xorta u kellu missuru għommu fl-imkien u xorta jkunu broken għax aħna mingħajr Kristu we are all broken. Kolla broken mingħajr Ġesu. Meta kon żgħir kien jgħidu li min għandu s-salib u min għandu d-domna. U għaw min għandu l-kuruna siħa. Imma għandek x'għandek? Ġesu huwa r-risposta għalik. Iva fil-ktib tal-Iskrittura, fil-ktib ta' Ġob, per eżempju, kapitlu 9, vers 5 sa 7, tgħidlek li l-dinja jiġu it-terremoti għax Alla jġib il-ġudizzju tiegħu fuq id-dinja. Għalis sfortunatament il-bniedem tantu iblaħ, tantu għami u ħafna tantu ma mugburija u mimlin bihom infushom li jaħsbu li Alla mhux qed jorhom u jista' kollox jibqa' għaddej normali.
jaħsbu li huma saru Alla. Ħana ngħidulkom eżis Maltin u għawċin għal dawk li jinsejtu għax nemmen li ħafna minnkom tafu għadi. Alla huwa Alla. Mandu bżonn jappoleġġizza miegħek jew miegħi u mandu bżonn il-permess tiegħek u tiegħi jekk irid jaqbad il-dillat u reda. U meta Alla jagħmel xi ħaġa, ikun ilu jwissi. Ikun ilu jwissi. 120 sena kważi għaddew qabel ma ġie l-ewwel dilluvju fuq dil-art. 120 sena. Tgħidli ma jien għamellix 120 sena? Kemm il-sena għandek? 20 sena ilu jistennik. 30 sena ilu jistaportik. 50 sena ħdu jew paċenzja bijak biżejjed. Alla huwa paċenzjuż għax ma jixtieq li ħadd jintilef. Fis-Salmi 18 ħanqra għadi ħa. La tkunu ġimqarqa wa Maltin u għawċin. Alla jħobb il-Malta, imma Alla jabborri d-dnub, l-inġustizzi, il-korruzzjoni, il-perverżjoni li qed jiġu f'pajjiżna u qed jiġu tollerati għax ħafna għandhom lealtà ikbar lej il-partit milli għandhom il-lealtà lej Ġesu Kristu li ġie msalla palihom fuq is-salib. Il-partit jużak għax int numru u vot biex jitallaħħom fil-poter biex imbagħad jiżżuffjettaw bik fuċċek u bil-fidi dak li huwa prezzjuż għalik. Salmi 18. Jekk tgħidli, jekk xi ħadd jiġi jgħidli, inti tkellemna fuq l-imħabba. Min ħobbok jgħidlek il-verità. Jiena persuna u dawk kollu li intom parti minn din ix-xirka, intom parti minn din ix-xirka għax tħobbu l-verità. U intom tafu li tħobbu nitkellmu fuq l-imħabba, ma mhux imħabba weħda, imħabba bil-verità. U laqas il-verità weħda, verità bil-imħabba. U meta l-verità tkun ġusta, tkun dejjem bil-imħabba. U meta l-imħabba tkun ġusta, dejjem tkun bil-verità. Salmi kapitlu 18. Isma' tqanqlet u teżżet l-art, tredu s-sisin tal-muntanji u tqanqlu bis-saħħa tal-korla tiegħu. Duħħan ħareġ minn in-nifsejħ u nar li jħarbat minn fommu, minnu jarmi l-ilsna tan-nar. Fl-istess ukoll 2 Samuel 22 vers 7-9 tista' tiżiba dik ukoll. Il-Ministru Clifton Grima, x'inti tagħmel? Hello! Wake up! X'inti tagħmel? Tlift il-boxla. X'ħadd mur tallem it-tfal? Jekk inti titella tfal b'saħħithom, b'morali b'saħħithom u għadha b'dadda f'pajjiżna jekk tibqa' teżisti dil-biċċa blata jkun hawn pajjiż, jkun hawn familji soda, mhux it-transvestajs ħodilhom, ħodilhom pulizija, avukat, tabib, pastor, assis, jinnaf xi architect, xi perit, jalmuhom fuq dawn il-professjonijiet. Jalmu l-irġiel u n-nisa kif inti tkun papa tajjeb, kif inti tkun mama tajba. Ħafna minn daw it-tfal, ħafna minnhom jiġu minn familja mfarka. Għax ħadd mur tajlimhom. Ħadd mur tħawdulhom il-pedinamenti ta' moħħhom meta ħafna minnhom jaħasa diġà għandhom ruxma tawġieħ. U ħammur intuhom il-ormons biex jekk tifel ta' 6 snin, ta' 7 snin, ta' 8 snin, illum tifel u għadej li tinħoss nigel u jien ammur intiħ il-hormons, hekk iridu dadaw. Inti qed titbellaħ. Int tlift. Inti jaw ħajġek jekk id-demonju. Hekk ta' jridu da. Mela ma taqrax, mela ma tistudjax, mela ma tafx tara x'inhu għaddej fid-dinja. Fejn nies li għamlu xi tranzizzjoni anke tfal kemm minnhom għamlu suwiċidju? Kemm minnhom iddispjaċihom wara li għamlu transition? Xi possedilek moħħok? Anke adult li jfittex dawn l-affarijiet għax għandu ħafna weġġat li Ġesu Kristu biss jista' jvejjaq. Li intom sallabtuh, ikkalpestajtuh.
ġen. Bħalma jgħid l-iskrittura, mulej jaħfrilhom għax ma jafu x'inhu ma jagħmlu. Xiġifieri ma jafu x'inhu ma jagħmlu? Għax għamat moħħhom ġie letteralment hijacked. Tieni Timotju 2, 23, 24, 25. ħennu għalihom, ejdulhom il-verità, itolbu biex jintbu, għax laqqas jafu li qed jagħmlu r-rida tax-xitan mingħajr ma jafu. Kemm ħatajjat, pastor? Għax għandna ħafna torox. Meta inti tiddilja ma' ħafna torox tajja trid. Ħanejdilkom aħwa, jiena Kristjan u jiena nitlob għalik, imma tqajmu l-korla ta' nies li m'għandhomx il-Kristu u qed tirrabjawhom. Aħna nitolbu għalikom u naħfrulkom biex taraw. Hemm nies li ma jarawx l-affarijiet kif jaraw jien u qed jaraw il-ħmiex li tiddaħħlu qed tisfurzaw u timponu fuq uliedhom. Warning of love. Jesus! Ikun infaħħar ismek mulej. Fi ktib ta' Mattew kapitlu 25 ta' fxajt il-mulej, 24 skużawni. Jgħidlek, ħanaqraw u nispiċċaw ta' nitolbu flimkien. Morru hemm. Għaldaw kollha taraw dal-messaġġ biex xaraħ ma' Malta kollha għawdex. U xerjaw messaġġi oħra minn fuq River of Love u minn fuq ħabbejtek. Il-poplu Malti ħafna minnhom ma jafux li qed jiġu moħuda rigba, qed jiġu maqbuda bħal meta barri huwa maqbud bil-misluta minn imnieħru miġbud. Mattew 24. Illum il-bieraħ xi ħadd qalli. Issa jiena ħanejlek ngħidilkom il-verità, jiena minn mingħajr mulej jiena mina xejn. Zero! Però jekk jiena vuċi talla f'dan il-pajjiż, illum Alla tkellem. Issa nara. Ma l-bieraħ xi ħadd qalli, persuna talla qalt li hekk. Qalt li pastor, qalt li l-mulej qalli you are the voice of God in this nation. Now, I don't need to hear that. Għax jiena ma jkollox ma jitkellimx għalija. Jiena għalija sa ċertu punt minn ħafna affarijiet minn dawn li qed ngħid, jiena għalija tista' tagħmel lil-ħanżira kif jgħidu bil-Malti trid. Biex dawwa, goffa ma biex dawwa. Sewwa. Imma sa nifsi. Jiena bħala ċittadin Malti għandi dritt daqshekk. Quddiem Alla actually iktar minnek, imma bħala Malti daqshekk. Sewwa. U jiena ma tnilek xejn m'għandekx tagħmel bħajtek għamel trid tittaħliha teradikati għamel int. 100% ħanejdlek. Għal kull għażla hemm il-konsegwenza. Għal dak li tiżra in żgur ħataħsad. Żgur. Inti ma taħsadx dak li niżra jiena, inti tiżra dak li taħsad dak li tiżra int. U jekk mhux immedjat l-eternità 100%. Alla ma jiżufjetta bih ħadd. Alla huwa paċenzjuż. But when God delays does not mean God denies. God delays judgment because of mercy. But when judgment comes, he's being purely just. Alla jdum ma jġib il-ġudizzju. Għax iħen ħafna. Imma l-Skrittura tindika bl-aktar mod ċar mal-Bibja kollha li ximkien jaqta lajn. U dal-aħħar imolej qal il-lajn tajtu. Issa tħabbi xasek. L-iktar li jiġri huwa xejn. Għalissa. Jiena jalla ma jiġri xejn. Pero ma nistax ngħidlek li mhux ħajġri xejn. Nista' ngħidlek kważi 100% li xi ħaġa ħajġri. Tsunami, viżjonijiet ta' tsunami u warning spiritwali minn Alla li kellu Alla kellem il-poplu tiegħu ta' tsunami fuq pajjiżna kien hawn ħafna.
Mhux jien biss, anzi smajtuhom intom. Forsi tgħid li dawk għax minn River of Love. Hemm oħrajn nistalla madwar Malta li ma ġewx River of Love u kellhom l-istess ħolm u viżjonijiet. Biex inti ma tikbillekx rasek iż-żejjed. Anzi xejn. Kun umli u Alla jollik. Ola u Alla jsabtek. Matteo 24, vers 7. Għax qatt ġens kontra ġens, saltna kontra saltna, ikun hawn ġuħ kbir u l-art titeżżes f'ħafna bnadi. Dan kollu jkun, da kollu ħajsir. Da kollu qed isir, da mhux ħajsir, da maybe, da kollu ħajsir. Dan kollu jkun il-bidu ta' tbatija kbira. Bidu ta' tbatija kbira. Bidu ta' tbatija kbira. Jobodukom, jħabtukom. Minħabba xiex? Mħabba isem Ġesu. Jqumu bosta Prophet Volots, għaw Prophet Volots madwar id-dinja? F'Malta għaw, turrun li jarxu l-widnejn, id-dajme dozin. Joktor il-ħazen, katar il-ħazen, assista tlaħħaq, ma kemm jizdit qiegħed il-ħazen, la assista tlaħħaq, kull jum b'xi biċċaħ miċ oħra fin-news. Joktor, tiċċajta. U għalhekk li mħabba lejn Alla u tabej l-aħwa fi Kristu tibret. Ma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. U dan l-Evanġelu tas-saltna tixxandar fid-dinja kollha biex il-ġus kollha jkollhom xhieda u mbagħad jiġi it-tmiem. Hemm ċans kbir u serju li jiena u inti l-ġenerazzjoni li ħanaraw l-Antikrist, il-profeta fals u l-marka tal-bima. Issaħħu fil-mulej. Skont żewġ qaddejja tal-mulej, sew Dr. Owur u sew Sadu Sandar, il-profeta fals ġaqjadaw, l-Antikrist ġaqjadaw. So if they're wrong, it'd be good for us. Ejn ummu nitolbu. Għaddaw kolla li jintom edinaw prezenti, l-lum ħan itqarbnu. Itqarbina l-lum ħad fisser di. Tiġdid ta' commitment ma' Kristu. Jekk katem xaħġa li għada toppressak li għad tħalli l-bibin miftuħa l-lum għalaqom kolla. Għaw xaħat l-lejla li passer jien rrit nati ħajti li Kristu rrit namel dedikazzjoni ġdida minn qalbi lej Ġesu. Għaw xaħat. Olli dej. Għaw xaħat. Għaddaw klinton fuq YouTube, Facebook, televizjoni. Jekk dal-messaġġ kien differenti għalik. L-importanti murarblu mal-Bibja, għara kux skont il-Bibja. Aħna ma nipritkaw x'inħossu, aħna nipritkaw dak xejt il-mulej. Il-mulej jgħidlek il-qaddejtalla ma jistax jħares lejlu ċuħ. Il-qaddejtalla ma jgħaxetem biex jxandar xirit jisma l-poplu, imma jxandar xirit jgħid il-mulej. Issa l-mulej il-kelma tiegħu hija dejjem ta' fidwa biex isalva. Is-sinta tisma' dal-messaġġ. Wara da kollu, int żgur li nsalvat. Int żgur li għandek nobbetek magħfura. Int żgur li inti mwieled minn ġdid. Għax jekk m'intix imwieled minn ġdid, int mitluf, fit-triq tat-telfin. Għalhekk jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, tindem minn nobbetek. Minn idolatrija partiġġana, idolatrija tal-istatwi, idolatrija tas-sess, idolatrija tal-żina, tal-ħmiġ, tal-korruzzjoni. Ixini, kwalinkwa ħaġa tiġi għadba qabel Alla, dak huwa l-idola tiegħek. Kwalinkwa ħaġa li tbedek minn Alla, dak huwa l-Alla tiegħek. Dak huwa l-idola tiegħek. U Alla ma jittollerax kompetizzjoni. Ma jittollerax. Ġagbu, kapitlu 4 vers 5. Alla ma jittollerax rivalità. Jew totalment jew minti xejn tiegħu. Dak huwa l-Kristjaneżmu. Mhux reliġjon magħmula mill-bniedem. Dak huwa Kristjaneżmu. Alla ġej, Kristu ġej dal-waqt. Mhux fil-bogħod.
u ġej għal poplu li huwa tiegħu vera. Isem il-mulej huwa bħal torri qawwi. U l-bniedem ġust jafda fih u huwa sekur u protett. Għandek din is-sikurtanti, għandek din il-garanzija. Jekk tgħid iva l-Ġesu llum, din tista' tkun tiegħek, qiegħed talba warajja. Għidu Missi Qadis. Grazzi ta' ibnik Ġesu. Aħfil id-nobieti. Għatini qalb għalik. Ġesu, għallimni nħobb dak li tħobb int. U għallimni nobbod dak li tobbod int. Millum il-qoddim Mulej Qadis, irrid inkun tiegħek. Niċħat il-ħażen, niċħat id-demonju, niċħat id-dnub. Ġesu, inti tara kollox m'hemm xejn moħħbi qudiem għajnejk. Xi darba ħanitlaq minn din id-dinja. U rrid niġi qudiemek Mulej. Aħsilni bid-dem Qadis tiegħek Mulej. U mlini bil-Ispiritu Santu. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu għalli ben tal-ħaj. Li inti mittalija fuq is-salib. Ma t-tliet jum inti rxuxtajt u llum inti ħajja għal dejjem. Ġesu, inti l-mulej u s-sit u s-salvatur tiegħi. U llum ngħidlek mulej tiegħi u Alla tiegħi. Jekk inti dit talbet ta' minn qalbek vera, insalvat. Ismek ġi miktub fiktub tal-ħajja. Issa bda qra l-Bibja, ibda ringrazzja l-mulej jitkellem jom fit-talb. U għajja kull nar ta' erba' u nar ta' sif fil-fellowship. Għajja River of Love. Kull nar, memżon, mux River of Love bis, ħaj salvaw. Ovvjament laqqas infatti jek tiġi River of Love, mux bil-forsa s-salva. Kull minu ta' Kristu. Imma River of Love tista' tikber, tista' timmatura, tista' tirċivi l-kelma pura. Jon kella si post fejn inti ħatirċivi l-kelma bla kompromessi. Fid-ġenna la mandux kattolċi u sezzjoni għal protestanti u sezzjoni għal pentekostali u sezzjoni għal ortodossi. Fil-ġenna poplu wieħed għallandu. Imma titkun tiegħu, titkun tafu, u jitkun jaf lilek. Narawkom is-sibt li ġej fis-7 ta' filgħaxija jekk Alla jrid, u mbagħad il-ħadd filgħodu fl-10. Paċi magħkom, Ġesu jħobbok, titlifx din l-opportunità, tibqax temmen il-gidba tal-ħadu. Ciao ciao. Hallelujah.